L-inċident ta' traffiku seħħa l-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar fit-triq għal Domoro l-Marsa. Trailer li kienet iġor container ta' 40 piet inqaleb fuq ġenb wieħed konsegwenza li x-xufier inqabad ġewwa. Fuq il-post waslu immedjatament il-membri tal-Protezzjoni Ċivili li flimkien mat-tim mediku mill-Isptar Mater Dei ħarġu lix-xufier mit-trakk. F'operazzjoni li damet minn tal-inqas 3 kwarti biex ħarġu lix-xufier tat-trakk, il-membri tal-Protezzjoni Ċivili kellhom jaqtaw xi partijiet mit-trailer fosthom il-bieba tal-passiġġieri u s-saqaf. Ix-xufier li għandu 44 sena huwa minn tal-Pjetà inħareġ għal ħabta tal-4 kwart, jisofri minn ġrieħi ta' natura gravi iżda ma jinsabx fil-periklu tal-mewt. Huwa kellu wkoll sinjali ta' daqqiet u idu kienet mimlija demm. Nies li nsertaw fuq il-post waqt il-ħin tal-inċident qalu li raw li trailer tal-kumpanija Express Trailers li kienet jinstaq lejn raħal ġdid jaqsam min-naħa l-oħra ta' triq sa ma serraħ fuq ġenb wieħed. Konsegwenza ta' dan l-inċident li seta' kellu konsegwenzi ferm aktar gravi għal xi ħin partijiet mit-triq kellhom jingħalqu u bekk inġema' serbut twil ta' karozzi u traffiku minn tal-inqas saħdejn il-Mater Dei. Xena li fakret lil dawk maqbuda fil-karozzi tagħhom meta din id-darba n-naħa l-oħra tat triq kellha tingħalaq minħabba krejn illi kien weħel mal-pont.